Sandra Healy Vassallo hija awtriċi li tgħix f'dinja kolorita b'karattri u b'avventuri għal etajiet differenti. It-tim tagħna daħal f'din id-dinja sabiex lil Sandra jsir jafa aktar mill-qrib u sabiex tlaqqgħu mal-karattri li ħolqot tul is-snin. L-ewwel nett meta tikteb xi ħaġa tkun qed tikteb għalik. L-ewwel nett speċi l-istorja tkun qiegħda għalik dak li tkun inti tirrakkonta. Ktib ta' tfal, nagħlek il-verità għaliex anki jiena kont naħdem fil-qasam ta' tfal u anki tara li pereżempju ċertu affarijiet biex forsi jaslu għandhom idumu, proċessi jkunu twal u xtaqt nagħmel xi ħaġa anki li tasal għand it-tfal direttament, apparti li nħobb nikteb u dejjem xtaqt nikteb ktieb. Apparti minn hekk ukoll kont inkoraġuta mill-tfal tiegħi li kont ngħidilhom nistejjer u qaluli biex speċi jissuġġerew li għaliex ma tiktibhomx ma tippruvax tippubblikhom u komplejt tal-atfal. Għal-adolescenti għaliex kienu saqsewni nikteb storja l-adolescenti u mbagħad anke ħareġ it-tieni wieħed. Il-kotba huma karattru Imeldina, ġifri hemm tlieta u mbagħad ħareġ Mikelin li huwa kuġinuha u nispera anki li qiegħda naħdem anki biex inkompli l-istejjer ta' Mikelin. It-temi huma diversi u nieħu mill-ħajja ta' kuljum, mill-affarijiet qisu niltaqgħu magħhom kuljum u mbagħad però f'ċertu punt qisu jieħdu dimensjoni oħra, nħobb għall-atfal nieħu dik id-dimensjoni oħra. Tal-adolescenti mbagħad huma peress l-ewwel ktieb kien fuq tfal foster care, biex dak kien it-tema tal-foster care u t-tieni wieħed mbagħad kien fuq tfal xi ħadd kien issuġġerili u nkoraġġini biex nagħmel dan il-ktieb fuq tfal li jgħixu f'homes, f'djar ta' tfal. Però il-kotba huma storja dwar tfal li tfal qegħdin hemm dejjem huma bażikament tfal li għandhom il-ħajja tagħhom u l-interessi tagħhom. Nixtieq xi darba wkoll nikteb storja għall-kbar, għandi l-istejjer għall-kbar jiġifieri li ġew pubblikati fil-leħen il-Malti. Ġifieri dawk huma iktar għall-kbar u nixtieq anke nikteb iktar għall-kbar. Jiena nibda mill-istorja. Ġifieri l-ewwel tiġini ġew moħħi l-istorja u mbagħad il-karattri joħorġu skont il-plott. Però każ ta' Imeldina kien karattru li jiena kont qed nibbaża l-istejjer tiegħi, l-tfal tiegħi u mbagħad bdew jinħolqu dawn l-istejjer. U Mikelin ukoll, ġifieri qisu eħeb, dak il-każ kien hemm il-karattru l-ewwel. U anki fil-fatt mill-istorja u meta bdejt nikteb, il-karattru ta' Mikelin ħareġ differenti jiena narah minn ta' Imeldina. Waħda hija iktar hekk qisu taħseb u qisu hekk taf kif iktar self-contained, xi kultant introverti ma naħseb Mikelin huwa aktar extrovert u iktar iparla. Stejjer oħrajn qisu nibda mill-istorja mbagħad il-karattru jidħol fl-istorja imma ovvjament xi kultant veru kif jgħidu li il-karattru jmexxik skont mbagħad xi kultant fil-istorja timxi skont il-karattru jew bil-kontra. Se naqra biċċa mill-ktieb Il-Kaxxa tal-Memorji. Dan huwa għall-adolescenti li huwa fuq tfal li qed jgħixu f'home u il-ċirkostanzi l-avventura li iltaqgħu magħha. Darba waħda kienet kważi waslet ir-rebbija, id-dinja ta' Zack sfrondat. Kien mar bħas-soltu fil-kmajra għax kellu jpoġġi xi ħaġa fil-kaxxa tat-teżor. Imma malli resaq lejn il-moħba saba vojta. Ma kien iċċemm. Il-gallinar tal-fnik kien miftuħ. Xi ħadd kien sab il-moħba, xi ħadd kien ħall-kaxxa. F'dik il-kaxxa kien hemm ħajtu ta' qabel it-taqlib, qabel il-ġiri minn posta l-ieħor. Qabel, meta kienet hemm ommhom, meta kien joqgħod f'dar li kienet bħal ta' sħabu tal-iskola, il-ġenituri aħwa imma mingħajr kelb. U kien joqgħod fuq it-tarġa ta' fuq jissemma lil kbar, ommu, it-tzijiet u kultant nies li ma jafhomx. Jitkellmu isfel. Kienu jsemmu ismu u anki ismijiet li ma kienx jafhom imma li kienu b'xi mod parti minn ħajtu. Xi ġralek Zack? Il-pirati qed jiġru warajk illum saqsih Noa. Xi ġralek qalbi saqsitu s-sister tipprova tlaħħaq miegħu fit-taraġġ.
Zekk jalaw x'għandek sabiħ, saqsitu Elena meta wasal bla nifs wiċċu aħmar nar fil-kamra tiegħu. Ħalluni waħdi għajjad Zekk. Min ħada l-kaxxa? Min? Fix ħin? Waqt li kien l-iskola? Kif sabuha? Meta? Min? Meta kkalma xi ftit wasal għall-konklużjoni. Kert, bil-fors li Kert. Kert il-buli, li dejjem irid ikun jaf kollox, li dejjem jaqbad miegħu. Li ma kienx jaf u li figura ċkejkna kienet ratu jiġri l-ġewwa jibki u jolfoq. Kienet qed tittawwa l-moħbija wara s-siġra taż-żebbuġ u rat kollox u kienet qed tittella u tniżżel x'għandha tagħmel. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.